Hekk kif illum jgħaddu l-24 siegħa minn mindu Jorgen Fenech iddaħħal l-isptar b'urġenza minħabba problemi ta' saħħa, il-mistoqsija fuq fon kulħadd issa hi se jiġri wara dawn l-24 siegħa. Dan hekk kif Fenech ma setax ikompli jiġi interrogat f'dawn is-sigħat minħabba li ttieħed l-isptar jilmenta minnu ġieħ f'sidru fuq parir tat-tobba u ma kellux jibqa' jiġi interrogat f'dan il-perjodu. Sa dan it-tant il-bieraħ il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona issejjaħ fid-depow tal-Pulizija fil-Furjana fejn kien interrogat mill-Pulizija. Numru ta' siti tal-aħbarijiet qed jindikaw li fost l-oħrajn sarulu mistoqsijiet dwar l-iskandlu ta' Acapulco u stess ammetta mal-Malta Today li fost l-oħrajn kien mistoqsi dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan apparti rabtiet li l-istess Ministru għandu mal-familja tas-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech. Fil-fatt l-istess Ministru kien kera appartament f'Portomaso bil-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li saħansitra kienet żvelat li lanqas intalab ħlas. Sa dan it-tant il-Prim Ministru il-bieraħ irċieva talba formali sabiex jagħti maħfra presidenzjali li negozjant sit il-kumpanija 17 Black Jorgen Fenech u kien qed jinżamm taħt arrest allegatament b'konnessjoni mal-ordni għal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dawn is-sorsi saħansitra tkellmu mal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-BBC bl-aħbar imbagħad tiġri madwar id-dinja kollha. Fenech kien arrestat l-erba' filgħodu waqt li allegatament kien qed jipprova jaħrab mill-pajjiż bil-jott privat tiegħu.